Ix-Shadow Minister għas-Saħħa Adrian Delija qal li fil-budget li preżenta l-Gvern għas-sena d-dieħla m'hemm xejn għall-isptar ġdid ta' Għawdex. Dr. Delija qal li dan juri li kliem il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Bela li l-iżvilupp fl-isptar ġdid f'Għawdex se jkun lest fl-ewwel 3 xhur tas-sena d-dieħla u impossibbli għax qal li la hemm ħruġ ta' permessi tal-Awtorità tal-Ippjanar u lanqas allokazzjoni fil-budget għal dan l-isptar ġdid. Komplejajt li issa anke fuq iċ-ċentru tas-saħħa fit-tramuntana tal-pajjiż, il-Ministru Bela biddel il-pjan u qed jgħid li m'hemmx iktar bżonnu. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-saħħa qal li fis-settur tas-saħħa il-pajjiż mhux pass il quddiem qed jagħmel imma tnejn lura. Dr. Delija refera l-artiklu fil-Gazzetta fejn waqt li l-Ministeru għas-Saħħa għal ikbar qabża fl-allokazzjoni ta' 118 miljun euro, fir-realtà qal li l-budget tas-saħħa naqas u mhux żdied. Jekk imbagħad tara però li issa il-Ministeru tas-Saħħa jinkludi fih il-Ministeru ta' l-Active Aging tal-anzjanità attiva wkoll fih illi hemmhekk għandek 310 miljuni allokati għalih, tfisser li effettivament il-budget tas-saħħa mhux żdied b'118 miljun imma naqas b'190 miljun. Ix-Shadow Minister għal Għawdex Alex Borg qal li Għawdex diġà għadda minn dik li sejjaħ daħqa fil-wiċċ meta kien imwiegħed sptar ġdid ta' Vitals imma qal li riżulta li kienet wiegħda firħa. Qal li l-Oppożizzjoni issa trid tara xi pjani għandu l-Gvern għas-settur tas-saħħa f'Għawdex b'mod speċjali pjani għall-isptar ġdid. Dr. Borg qal li l-budget allokat għall-Isptar Ġenerali ta' Għawdex naqas b'mod drastiku qal li n-nefqa rikorrenti fuq l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex is-sena d-dieħla naqset b'9 miljun euro, in-nefqa fuq l-Isptar Ġenerali naqas b'6 miljun euro b'total ta' 15 miljun euro. U għatem jgħid li l-Oppożizzjoni qed tisħaq li din is-sitwazzjoni serja għall-Awċin.